Ġiet imnedija l-fiera agrikola bl-isem ta' AgriFair li se tiġbor taħt saqaf wieħed rappreżentanti differenti li jaħdmu fl-oqsma tal-bidja u s-sajd. F'konferenza tal-aħbarijiet ġie spjegat kif permezz ta' din il-fiera il-Gvern se jkompli jħares it-tradizzjonijiet waqt li se jagħti xejra moderna b'enfasi fuq it-teknoloġija, innovazzjoni, id-diversifikazzjoni u l-aspett edukattiv. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajd u d-Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo għali l-fiera se tkompli tippromuovi wkoll il-ħidma, il-prodotti u s-servizzi tal-bdiewa, raħala u sajjida Maltin u Awċin. Din se tkun pjattaforma importanti għal-bdiewa, raħala u sajjida Awċin u Maltin, speċjalment li għaddejna minn 2.5 ta' pandemija u issa wkoll qegħdin f'gwerra bejn kulħadd jaf il-Federazzjoni Russa u Ukranja. Naħseb illi b'dan il-mod aħna sejrin nippromovu iktar prodott lokali u aħna iktar nġibu l-pubbliku konxu kemm importanti li wieħed jiekol il-prodott frisku bnin li huwa il-prodott Malti. L-AgriFair se toffri wkoll opportunità lin negozji għal diskussjonijiet u konsultazzjoni mal-parteċipanti ewlenin dwar is-settur. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari għas-Sajd, l-Akwakultura u d-Drittijiet tal-Annimali Alixja Buġejja Sajd spjegat kif avvenimenti bħal dawn ikomplu juru l-vera sagrifiċċji li għaddu minnhom il-ħaddiema f'dan il-qasam anke sabiex jagħtu lill-familji Maltin u Awċin ikel bnin. Diversi esperjenzi illi ma nesperjenzawhomx ta' kuljum, nifhmu verament is-sagrifiċċji li għaddu minnhom il-bdiewa u s-sajjieda u r-raħala sabiex verament waslulna prodott lokali kuljum fuq l-imejjed tagħna. Il-fiera se tkun waħda interattiva fejn wieħed jista' jara wkoll esebizzjoni ta' makkinarju u metodi u sistemi ta' produzzjoni agrikola b'mod sostenibbli. Ser ikun hemm ukoll wirja tal-annimali, demonstrazzjonijiet ta' snajja u ser jiġu organizzati mawriet f'ażjendi agrikoli fejn wieħed jista' jesperjenza u japprezza l-ħidma agrikola u l-produzzjoni tal-ikel Malti. Il-fiera bil-kunċett ta' Farm to Fork se ssir fl-MFCC ta' Qali bejn il-ġimgħa 20 ta' Mejju u l-ħadd 22 ta' Mejju mill-10 ta' filgħodu sal-10 ta' filgħaxija.